Il-Gvern qed ikompli jsaħħaħ il-miżuri soċjali mirati biex jappoġġjaw lill-anzjani li jgħixu b'mod indipendenti fil-komunità. Dan permezz ta' titjib sinifikanti fl-iskema ta' sussidju għal carers fid-djar li se tilħaq il-massimu ta' 9,000 euro fis-sena. Din l-inizjattiva għandha lan li tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani filwaqt li tnaqqas is-solitudni u żżid is-sens ta' sigurtà tagħhom filwaqt li tassisti fil-ħtiġijiet ta' kuljum. Bħalissa hemm aktar minn 1100 anzjan li qed jibbenefikaw minn din l-iskema. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-anzjanità attiva Malcolm Paula Ġużgalja ħabbar miżura oħra li tagħmel parti mill-baġit ta' din is-sena. Fil-fatt bħala skema din diġà aħna bħala gvern noħorġu l fuq minn €1,000,000 fuq din l-iskema biss fil-fatt. L-iskema tal-carer at home fil-fatt. Il-carers fil-fatt huma punt importanti ħafna sabiex l-anzjani li jiddeċidu li kolom dan is-servizz jibqgħu jgħixu fil-komunitajiet. U jibqgħu jgħixu fil-komunitajiet mhux biss blajnuna, imma fl-istess waqt ukoll aħna nkollna sigurtà, aħna n-nies il-qraba li niġu minnhom bis-sigurtà li huma qegħdin f'post sigur u allura permezz tal-carer ikollna joffri serħan il-moħħ ukoll lill-qraba tal-anzjani li qegħdin jgħixu magħhom. Is-Segretarju Parlamentari Ġużgalja ħabbar ukoll iċ-ċentru ta' matul il-ġurnata f'Haddingli se jsir fih investiment tal-fuq minn 50,000 euro biex isir ir-refurbishment meħtieġ fl-infrastruttura. Dan fil-waqt li qed isir fi djar residenzjali tal-anzjani tal-Imtarfa u l-Mosta. Il-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità Steve Ġus tenna li lan tad-Dipartiment jibqa' dejjem li permezz tal-firxa kbira ta' servizzi fil-komunità l-anzjani jibqgħu jgħixu ħajja attiva fil-kumdità ta' darhom. L-iskema torbot ħafna ma' l-oġġettiv tal-ACC li sejħu l-Aging in Place fejn aħna bdaw is-servizzi nżommu l-anzjan jgħix iktar fil-komunità u fil-kumdità ta' daru. Nista' ngħid li mis-sena l-oħra sena ta' qabel is-servizzi żdiedu bi 30% u din turi fiċ-ċar li l-anzjani tagħna qed jibqgħu jgħixu b'mod komdu fil-komunità u qed jużaw is-servizzi tagħna b'mod effettiv.